Hekk kif ninsabu fuq l-għadwa tal-elezzjonijiet importanti tal-Kunsill Lokali madwar il-pajjiż, il-kap tal-Partit Soċjalista Malti Joseph Muscat fis-swatar stqarr kemm fajnih jara l-Kunsill Lokali żejda. Ma qed ngħid xemm partikolari xi sigriet kbir. Jien il-Kunsilli Lokali qatt ma kienu xi ħaġa super-favorita tiegħi, straight ngħidhom l-affarijiet. Dan meta kienet jindirizza t-tielet ġurnata tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-istess Partit Soċjalista. Il-Prim Ministru Soċjalista ammetta l-kriżi nazzjonali fl-iskart u l-indafa f'Malta. Jien min issodisfatt bil-livell ta' ndafa li għandna fil-pajjiż. Issa għal xejn noqogħdu waħlu l-ħmar iwaħħal f'dembu. Joseph Muscat farfa r-responsabilità ta' din il-kriżi billi prova jweħħal fil-kuntratturi li jiġbru l-iskart u fin-negozji żgħar. Hemm kontratturi li ma jaħdmux tajjeb biżżejjed forsi fil-ġbir ta' skart. U anke issa rridu nibdew nitkellmu fuq il-postijiet tan-negozju. Fil-lokalità tagħna fetħu aktar negozji u qed jitfgħu ħafna pis fuqna. Muscat prova jinġabar ma' residenti ta' Swatar, propju fil-qalba bejn żewġ kunsilli laburisti tal-Imsida u Birkirkara li ħabtaw sabta xogħol jilhom il-kumitati amministrattivi. Bekk ċaħħadhom id-dritt li jeleġġu r-rappreżentanti tagħhom fil-Hamlets u minflok se jipprovdilhom sempliċiment kunsillier biex jirrappreżenthom. F'parti oħra mill-intervent tiegħu, Joseph Muscat ikkonferma li se jkompli jagħmel l-elettorat lejlet elezzjoni oħra bit-tqassim ta' ċekkijiet. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kunsilli Lokali, Silvio Parnis, il-ħamis filgħaxija konferma kif il-Gvern se jkompli jwebbes rasu fuq il-Kunsilli Lokali. Jiena għadni kif ġej f'debate mal-Shadow Minister fuq il-Kunsill Lokali Robert Kotajjar. Fejda rritina parir ta' kif naħdmu u nagħmlu it-toroq tagħna, ta' kif irridu għaliex jgħidu li għandhom ikunu fidej il-Kunsill Lokali. Aħna pariri mingħand l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ma neħdux. Intant, ġimgħa karatterizzata minn żbar wara l-ieħor u wara l-ieħor, kandidata ewlenija ta' Joseph Muscat, is-Sindku Soċjalista tal-Furjana Davinja Sammut-Ħili, ipprova tqarraq b'dawk preżenti meta qalet li r-restaw tas-swar qiegħed isir bis-saħħa tal-Partit Soċjalista. Dan meta kulħadd jaf li l-proġett ambizzjuż tar-restaw tal-fortifikazzjonijiet kien xprunat minn Gvern tal-Partit Nazzjonalista miljuni ta' fondi Ewropej. L-euforija tar-rebħa kbira ċerta komplit fis-sessjoni tal-ħamis filgħaxija mill-President tas-sezzjoni kunsilliera tal-Partit Soċjalista Mario Fava. Għandi l-ebda dubju allura li dan kollu għandu jissara f'riżultat, fl-aħjar riżultat li qed ksibna anke fuq livell lokali bħala Partit Laburista. Dan meta fil-jumejn ta' qabel kien hemm ammissjonijiet simili tas-Sindku Soċjalista tal-Gżira Konrad Borġmanxe u l-eks mexxej Soċjalista Alfred Sant.